4 snin. Daqshekk ilhom jistennew ġustizzja l-qraba tal-Hassana Cissé, missier ta' 3 tfal mill-Kosta tal-Avorju li ġie jaħdem f'pajjiżna sabiex jgħix aħjar lill-familja tiegħu. L-Hassana Cissé kien dejjem deskritt bħala Samaritan tajjeb li kien jgħin lill-immigranti bħalu sabiex jadattaw għal ħajja f'Malta. Raġel ta' 42 sena illi nqatel kisaħu bieret permezz ta' tiri ta' arma tan-nar fis-6 ta' April tal-2017 f'Ħalfare bil-mottiv ikun wieħed xenofobiku u razzista. F'dan il-każ indarbu wkoll żewġ vittmi oħra, Ibrahim Bah u Mohammed Jallow. F'Mejju tal-istess sena, Francesco Fenek u Loren Xikluna, soldati off-duty tal-Forzi Armati ta' Malta, ġew arrestati wara li allegatament immiraw għal vittmi minħabba l-kulur tal-ġilda tagħhom. Issa li għaddew 4 snin, il-familja tal-Hassana u 3 vittmi l-oħra għadhom qed jistennew ġustizzja fil-waqt li s-suspettati qegħdin barra bil-libertà proviżorja. Ġustizzja li bħal diversi każi oħrajn f'Malta l-qraba tal-vittmi għadhom qed jistennew il-issir. Dan kollu intqal minn 44 organizzazzjoni li insistew li l-gvern jaħtieġ jimbotta aktar minn qatt qabel sabiex jitwassal messaġġ illi il-preġudizzju razzjali mhux tollerat, illi d-diskriminazzjoni fil-konfront ta' ħaddieħor ġejja minn fejn ġejja trid tiġi eliminata darba l dejjem. Laqdiet insistew illi l-gvern irid juri l-impenn tiegħu sabiex jiżgura illi ssir ġustizzja u li atti ta' vjolenza razzjali bħal dawn ma jibqgħux bħala kastik għaliex il-paroli mhux biżejjed. Għal ukoll il-qtil faħxi tal-Hassana għandu jfakkar lis-soċjetà Maltija kemm irridu nkomplu niġġieldu kontra kull forma ta' razziżmu u fanatiżmu.